Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għalli biex il-pajjiż jimxi l-qudiem irid jaħdem biex il-ġenerazzjoni li tilaw tal-futur timraħ fl-edukazzjoni biex iż-żgħażagħ isibu l-opportunitajiet li qed ifittxu f'pajjiżna. Waqt dialogu fi Pjazza Tritoni li permezz tiegħu il-Partit Nazzjonalista fetaħ l-attivitajiet tal-Indipendenza 2024, il-Kap Nazzjonalista qal li l-pajjiż irid jinvesti f'ħassieba kritiċi, joħloq oqsma u impjiegi ġodda u fuq kollox kull ċittadin ikollu kwalità ta' ħajja tajba u dinjituża. Dr. Grech qal li biex iseħħ dan kollu Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jaħdem fuq mudell ekonomiku li jiżgura li s-sistema edukattiva tkun kapaċi tantiċipa dak li se jkollu bżonn il-pajjiż fis-snin li ġejjin u l-infrastruttura ma tibqax biss tipprova ssolvi l-problemi li nqalgħu minħabba dan in-nuqqas ta' viżjoni fit-tul ta' dan il-Gvern imma tkun infrastruttura li twitti triq għall-futur tal-pajjiż. Bernard Grech qal li ma jistax ikun li s-servizzi tad-dawl u l-ilma, id-drenaġġ, it-toroq tas-saħħa u l-konnettività bejn Malta u Għawdex jotru taħt pressjoni minħabba żvilupp li mhux sostenibbli. Qal li l-pajjiż għandu bżonn setturi ekonomiċi ġodda bbażati fuq trasformazzjoni diġitali u l-intelligenza artifiċjali. Grech qal li jeħtieġ li l-ħaddiem ikollu paga tajba li tirrifletti verament ix-xogħol li jkun qed jagħmel. Spjega li għalhekk il-Partit Nazzjonalista jemmen fil-meritokrazija. Il-Kap Nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista ma jistħix mill-passat tiegħu u f'dawn il-jiem qed jiċċelebra s-60 anniversarju ta' Malta Indipendenti.